Fix-xahar ta' Ottubru 2024 madwar 400 isqof u anke saċerdoti u lajċi se jiltaqgħu il-Vatikan madwar il-Papa Franġisku biex inkomplu niddiskutu dwar is-sinodalità. Tgħiduli di x'inhi dis-sinodalità? Li aħna bħala Ansara nimxu flimkien. Din il-laqgħa stess tissejjaħ sinodu mixja flimkien. Se nkunu diversi nies b'diversi lingwi minn kull parti tad-dinja, hija esperjenza fiha nfisha li tiltaqa' ma' tant nies ta' kulturi, lingwi u esperjenzi differenti. Imma fiha nfisha din l-esperjenza ta' sinodalità li aħna nimxu flimkien nitolbu Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja f'Malta qiegħda tiċċelebra il-konsagrazzjoni tal-Katedral ta' Malta. Xi tfisser? Ifisser ir-rabta tagħna isfijiet saċerdoti u lajċi flimkien knisja waħda, frabta waħda mal-Arċisqof tagħna. Il-Katedral huwa s-sedje tal-Arċisqof u allura ifisser din ir-rabta. U aħna nitolbu l-Mulej li din ir-rabta nibqgħu ngħixuha, insaħħuha u nitolbu fuqha ħalli l-Mulej jibqa' jbierek il-Knisja tagħna f'Malta. B'dawn il-ħsibijiet ejjew narfu ħtijietna ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla li joġbok issejjaħ il-poplu tiegħek Knisja, għamel li l-ġemgħa miġbura f'ismek ikollha l-biża' u l-imħabba tiegħek u timxi warajk biex twassala għal ġid tas-sema li wetta bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-artal tal-Mulej, quddiem il-ġemgħa kollha ta' Iżrael, fetaħ dirajh beraħ lejn is-sema u qal: Mulej Alla ta' Iżrael, la fis-sema il fuq u lanqas hawn isfel fl-art ma hemm Alla ieħor bħalek, għaliex inti lil dawk il-qaddejja tiegħek li jimxu fil-preżenza tiegħek b'qalbhom kollha ma tiksrilhomx il-patt li għamilt magħhom, lanqas ma tonqsilhom mill-imħabba li dejjem urejthom. Imma tajt tassew li Alla se jgħix fuq l-art. Ara, lanqas biss ismewiet
u smewiet ta' smewiet ma jesawk, aħseb u wara dan id-daqxejn ta' tempju li bnejt jien. Għati widen għalek mulej Alla tiegħi għat-talba u s-supplika tal-qaddej tiegħek. Għati widen għall-lajta ta' ferħ u t-talba li dan il-qaddej tiegħek hija tiressaqlek illum quddiemek. Lejlu nar ħarstek taqlaħiex minn fuq dan it-tempju, minn fuq dan il-post li għalih int kontet ismi jkun hemm. Isma' t-talba li tagħmillek il-qaddej tiegħek għal dan il-post. Isma' mela din is-supplika li l-qaddej tiegħek u l-poplu tiegħek Iżrael sewwa sew f'dan il-post qegħdin jagħmlulek. Isma'na int mis-sema fejn int toqgħod. Isma'na u aħfrilna il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Ngħidu flimkien. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej Alla tal-eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġismi lil Alla l-ħaj. Ngħidu flimkien. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej Alla tal-eżerċiti. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejta ħdejn l-artali tiegħek. Hemm jitqiegħed iż-żar tagħha mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej Alla tal-eżerċiti. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħares o Alla tarka tagħna, ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek. Ngħidu flimkien. Hija għażiża d-dar tiegħek mulej Alla tal-eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Aħjar noqgħod fuq l-adba tad-dar Alla tiegħi milli nammar fit-tinet tal-ħżiena. Kemm isa għażiża d-dar tiegħek mulej Alla tal-eżerċiti. Il-mulej jgħid fid-dar tiegħi min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftulu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba fil-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-quddiem u xxabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ. Għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu Zakkew isa inżel minn hemm għax illum jien ħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igemgmu bejniethom u jgħidu għand wieħed midneb daħal jistrieq. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej ara mulej nofs ġiedi se ntih il-foqra u jekk qarraqt b'xi ħadd irroddlu għal 4 darbit iżjed. Qallu Ġesu, f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abram għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva lill-mitluf. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. X'għandu x'jaqsam għalfejn din il-figura ta' Zakkew illum meta aħna qegħdin niċċelebraw id-dedikazzjoni tal-katedral tal-Dijoċesi tagħna. Kif il-Knisja tpoġġi dan l-episodju bħala Vanġelu għal din l-okkażjoni. X'jagħmel il-Knisja Knisja?
dak li smajna fl-ewwel lezzjoni, it-tempju sabiħ li bena Salamun, imma anke Salamun innifsu li kien bena dak it-tempju sabiħ jgħid hekk, imma tgħid tassew li Alla sa jgħix fuq l-art. Ara, aħseb wara dan id-daqsxejn tat-tempju li bnejt jien. Salamun ukoll irrealizza li Alla li huwa bla bidu bla tmiem, li huwa fuq kollox fuq kulħadd, kif se jgħammar f'dar sabiħa kemmi sabiħa, kbira kemmi kbira, imma mhijiex kbira biżżejjed biex joqgħu. Għax hu m'għandux bżonn dar, m'għandux bżonn saqaf, art, ġebel, ħitan, kmamar, għamajjar. M'għandux bżonn dan, imma għandu bżonn żgur il-bniedem biex jammar mal-bniedem, mal-bnedmin, iħobb il-persuni, hemmhekk jammar Alla, hemmhekk joqgħod Alla. U għalhekk allura għandna din is-silta tal-Vanġelu minn San Luqa li titkellem fuq Zakkew. Il-ħeġġa ta' Zakkew biex jiltaqa' ma' Ġesu. ħeġġa li żalet il-Zakkew jinsa min hu u x'inhu, li kien persuna pubblika, li kien persuna kulħadd jafu bħala raġel ma tantx ta' min jorbot fuqu, għax kien jiġbor it-taxxi għar-Rumani, pubblikan, u għalhekk dan Zakkew bħal donnu għal din iċ-ċirkostanza kieku nħeba kien jagħmel aħjar. Ma Zakkew ma għamilx hekk, ix-xewqa l-ħeġġa tiegħu li jiltaqa' ma' Ġesu ġalitu nerġa' ngħid, jinsa lilu nnifsu il-limiti tiegħu, għalhekk il-Vanġeli jgħidilna kien raġel qasir, mill-pezza tiegħi dan kien. X'tagħmel? Imma ma qadx jgħid issa jieq qasir, min issa narah mela ħanibqa' l-ken ta' dari u mbagħad nara x'jiġri. Le, ma qalx hekk. Tela mattina selvaġġa għatem għax minn hemm kien se jgħaddi Ġesu. Imma Ġesu li għaraf din il-ħeġġa ta' dan il-bniedem, din il-ħerqa li ju jiltaqa' miegħu, allura Ġesu jħares lejh u jgħidlu inżel minn hemm Zakkew. Għax kelma importanti, għax jinħtieġli niġi għandek. Ġesu li jinħtieġ imur għand Zakkew. Mhux Zakkew jeħtieġ li Ġesu jiġi għandu, imma Ġesu jeħtieġ li jmur għand Zakkew. Kemm hija differenti l-attitudni ta' Alla ma' dak li aħna forsi fajnejna jidher midneb, ma' dak li fajnejna ma jidirx li huwa ta' min jersaq lejh, imma Ġesu dan ma jikkalkulax. Għal Ġesu għal Alla l-imbierek hemm biss il-ħeġġa, il-ħerqa li tiltaqa' miegħu. U jiltaqa' miegħek. U jrid jiġi joqgħod għandek. U m'għandniex ngħidu. Il-laqgħa ta' Ġesu ma' Zakkew kienet laqgħa li ħalliet tant u tant ġid. Kellu raġun Ġesu ifittex il-Zakkew. Kemm kellu ħerqa u ħeġġa tant li għenitu il-Zakkew joħroġ minnu nnifsu. U qallu x'ħinġew wiċċ imwiċċ Zakkew lil Ġesu. Hemmhekk tara din il-laqa u l-ġenwinità tal-ħeġġa ta' Zakkew. Tassew rid joqgħod ma' Ġesu u Ġesu rid joqgħod għandu. Dan huwa t-tempju, dan huwa l-Knisja. Din hija il-dioċesi tagħna li għandha tfittex il-kulħadd, tkun miftuħa għal kulħadd, lesta li tilqa lil kulħadd. Forsi kultant isiru ċertu mossi u ġrajiet li tgħid imma din il-Knisja, imma din it-Tempju t'Alla, għaw inħossni milquh jew barrani f'dari. Hemm momenti fejn anke l-Knisja tista' tidher
tinħass li mhijiex daqshekk li tilqa, li taċċetta, li tgħin. Imma din hija l-Knisja. U għalhekk aħna llum waqt li niċċelebraw il-konsagrazzjoni tal-katedral li qed ngħidu l-Knisja prinċipali fejn hemm is-sede tal-Arċisqof, nitolbu għall-Arċisqof, nitolbu għall-isqfijiet tagħna, nitolbu għas-saċerdoti għalina, nitolbu għall-lajċ impenjati, nitolbu għal kulħadd ħalli tkun Knisja f'mixja fl-imkien, għalhekk għandna s-sinodu li bħalissa għaddej ġewwa Ruma, mixja fl-imkien ta' konverżjoni, ta' bidla għall-imħabba tal-Alla, ta' bidla li iġġib dik il-ferħ, dak il-għena li Ġesu jiġi u jgħammar fostna bħalma mar għand Zakkew. Zakkew li ħass il-ferħ li Ġesu irid u ġej u jmur joqgħod għandu. Flimkien bil-wieqfa issa nagħmlu it-talbiet tagħna, nresqu quddiem Alla dawn it-talbiet. Aħna u nfakru llum il-jum tal-konsagrazzjoni tal-Knisja Ewlenija tad-Djoċesi tagħna. Għall-Knisja f'Malta biex taħt it-tmexxija tal-Arċisqof tagħna Charles tibqa' sħiħa fil-fidi u maquda fl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja ta' pajjiżna sabiex iħarsu l-valuri nsara li sawru is-soċjetà tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-foqra u għal kull min qiegħed ibati sabiex ikomplu jsibu fl-istituzzjonijiet tal-Knisja kenn u għajnuna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll sabiex bħal ġebel ħaj tal-Knisja nimbnew f'tempju li jkun joġob lil mulej Alla tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares mulej lejn din il-familja tiegħek li San Pawlu San Luqa nislu bil-kelma tal-verità u għat-talb tagħhom ħeġġeġ bl-imħabba lilna l-koll li bil-grazzja tiegħek irċevejna l-fidi permezz tal-predikazzjoni tagħhom bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq.
Sewa u xieraq tassew mulej, missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien nroddulek ħajr. Int joġbok tammar fid-dar tat-talb fejn tqasmilna bidejk miftuħa id-doni tiegħek u qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex int tagħmel minna tempju tal-Ispirtu Santu, tempju joġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla għeda, int tqaddes il-Knisja tiegħek, il-arusa ta' Kristu, imxebħa ma' bini li jidher biex issebbaħħa fis-sema bħala ferħana ta' kotra blaqis ta' wlied. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewiet, imbierek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxamdru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfijiet tagħna, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla, missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
nitolbu kif għallimna u ridna ngħixu l-mulej Ġesu. Aħna Knisja, poplu wieħed u liet l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma nafru li kienu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Insellmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħarruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li neħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti rid li l-Knisja tiegħek hawn fl-ard narawha bħala sinjal ta' Ġerusalemm tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament int tagħmel minna tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fil-amara tal-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla.
barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Qabel intemmu x-xandira tal-lum ninformawkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2025. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskruttura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u d-dati tal-Festiv Malta Għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel fuq 25906208 mit-tnejn sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma' talb tagħna. Dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna. ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum ukoll jew ninaqdu mal-ħsieb tal-Papa u l-intenzjoni tiegħu li nitolbu ħafna matul dax-xahar għal paċi fid-dinja. U naħsbu nikkontemplaw fil-misteri tad-tbatija. L-ewwel misteru meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut kien fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek jekun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrilna dnubietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tieni misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna ta' xewk. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-nubietna, palma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija,
il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrina d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Ir-raba misteru ta' dbatija, meta sinu ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekun it-tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, affrilna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, u la daħalnix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbiħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames misteru tad-dbatija, meta Sinjur ta' Jesu Kristu kien mislub fuq l-għowda tas-salib, wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal nubietna. Mixxierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-nubietna palma nafru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbiħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-bit ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn,
tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tal-Knisja, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, affrilna drubietna, palma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni għamna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana għamna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-eżiż herwieħ, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal tagħna. Missier etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Santu Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa, Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xeba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om blateba, itlob għalina, Om li tisħoq kull imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min fdina, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tal-aqda, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Afrilna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ingawdu lena ta' dejjem fis-saltna tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna
kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tiegħek fil-qiegħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirti ħżiena tiegħu l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Amen. San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kum missier għalina ukoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin u protetturi kollha ta' Alla. Itolbu l-Alla għalina. Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.